Fl-istħarriġ li għamel il-ġurnal Malta Today staqsal il-parteċipanti jekk jaqblux mad-divorzju għal koppji miż-żewġa li jkunu ilhom separati 4 snin u ma jkun hemm l-ebda tama ta' rikonċiljazzjoni u meta jkun garantit manteniment adekwat inkluż l-itfal. 42% ta' dawk li ħadu sehem f'dan l-istħarriġ qalu li huma favur dan it-tip ta' divorzju. 35% qalu li huma kontra, waqt li aktar minn 18% ma jafux u 4% mhux se jivvotaw. Id-distak bejn dawk favur u dawk kontra naqas għal 7%. Dan kien dovut primarjament għal tnaqqis fil-votanti li ddikjaraw ruħhom nazzjonalisti li huma favur id-divorzju u żieda fost dawk li huma kontra. 75% tal-parteċipanti li fl-aħħar elezzjoni votaw Labour huma favur l-introduzzjoni tad-divorzju f'pajjiżna. L-akbar faxxa tas-soċjetà li hija favur id-divorzju huma żgħażagħ li għandhom bejn it-18 u l-34 sena.